Nselmulkom nilqawkom għat-tifħir ta' sbieħ il-jum, illum 13 ta' Ġunju, il-festa ta' Sant'Antnejn ta' Padova. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu u għarraj il-kbir ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-feħ il-blata s-salvazzjoni tagħna. Nersu quddiemu bana trat il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Għaxalla kbir u il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhom mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet. Tiegħu il-baħra xu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Ejjew inqimuh ninxteħtu quddiemu. Arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna, u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Mux li kontu l-lum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert. Meta ġarbuni u ttentawni missirijietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-qadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu għarraj il-kbir ejjew nadurawh. Inxandru r-reb u l-ġmiel ta' bniedem Talla li kien mexxej infaħħar mis-siraqli, għaddej fidej li sidu mlieħ bilena fis-saltna tiegħu. Bħala mexxej mallem quddiem l-aħwa, ta' xhieda sħiħa wera l-ħajja msedqa, u fittex bla mistrieħ bimġibtu safja joġob il-Alla. Nersqu bit-tama u nitolbuh li fuqna, tinżel il-maħfra u kull għajnuna f'waqta, u bit-talb tiegħu jerfa' lejn is-sema xewqatna kollha. Lill-Alla waħdu s-seta ġieħ u s-saltna, għax tiegħu il-glorja fis-smewiet għal dejjem, u jmexxi d-dinja kollha u sħiħa jżomma bil-liġi tiegħu. Amen. Inxandru fil-għodu t-tiba tiegħek mulej u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Tajjeb li nfaħru l-mulej li nandu l-ismek inti l-oli. Inxandru fil-għodu t-tiba tiegħek u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Fuq l-10 kordi u fuq l-arpa u bid-daq taċ-ċetra. Għax int mulej ferraħtni b'emilek, għal-emili dejk jinnanni bil-ferħ. Kemm huma kbar mulej l-emejjel tiegħek, kemm huma għolja ħsibijietek. Bniedem bla moħħ ma jarafhomx, li blaħ ma jifhimhomx. Imqarjek ħadru bħal ħaxix il-ħżina, u bardu daw kollha li jagħmlu l-ħażen, u kollha jinqerdu għal dejjem. Immint mulej għal dejjem fil-għoli, għax la dewwa tiegħek mulej la dewwa tiegħek jintilfu. Jitferxu daw kollha li jagħmlu l-ħażen. Imma lili daqs gendus saħħatni, żejti fuq sawabt li fuqi. Għajnejja jaqgħu fuq l-dewwa tiegħi, widnejja jisimgħu bit-telfa tal-ħżiena li qamu għalija. Il-bniedem ġust bħal palma jħadda, bħal ċetru tal-Libanu jikber, imħawlin f'dar il-mulej, iħadru fil-btieħi tat-tempju ta' Alla tagħna. Sa fix juħithom il-frott jagħmlu, kollhom ħajja u ħdura, biex ixandru li ġustu il-mulej blata tiegħi, u ebda ma jinsab fih. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Inxandru fil-għodu t-tiba tiegħek mulej u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Għatu l-kobor ta' Alla tagħna. Għatu widen smewiet ħanitkellem, ħatisma' l-art il-kliem ta' fommi, ħajinżel tagħlimi bħax-xita u kliemi bħal qtar tan-nida, bħal irxiex fuq raba jħaddar, bħal bexxa xita fuq il-ħxejjex. Jien isem il-mulej se nxandar, għalfu l-kobor ta' Alla tagħna, u l-blata tagħna perfett emilu, u ġusti triqatu kollha. Ta' kelmtu Alla u ma jqarraqx, u Alla ġustu sewwa. Ġibu ruhom ħażin miegħu, mhumiex iżjed ulidu, minħabba l-għajb tagħhom, kollu u tawix dan in-nisel.
Melek lil-mulej tafulu, ja poplu wiblaħu bl-għaqal, muxu missirek li nislek, li sawrek u għamlek poplu. Ftakar fil-jiem ta' dari, qis is-snin iż-żmien li gerbek. Staqsil missirek u jurik, li xjuħtijek u jgħidulek. Meta Alla il-għoli ta' il-ġnus artijietom u firet il-bnedmin minn xurxin, għata l-limiti tal-art lil-popli, skont il-għat ta' uli Alla. Imma sem il-mulej u il-poplu tijom, Ġakob il-wirt li messu. Fart imwarba mar isibu, f'deżert waħxi u bla nies, u qat madwaru għalmu, u ħarsu għal ħbub għajneħ. Bħal malajk l-bejt tat-tajjar u tisseqqer fuq il-friħ tagħha, ekku il-ġwienaħ ħfirex, ħadu u refgħu fuqhom. Il-mulej waħdu kien il-mexxej tiegħu, ma kellux miegħu Alla barrani. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għarfu l-kobor ta' Alla tagħna. Kemm hu kbir ismek mulej fl-art kollha. Mulej Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Int qed is-setat tiegħek il fuq mismewwiet. Int li s-sebħ tiegħek jannieh fom it-tfal u trabi tal-ħalib. Int li bnejt sur kontra l-edewwa biex iġġib fix-xejn l-għadu il min iqum kontrik. Inħares lejn ismewwiet emil subajk, il-qamar u l-kwiekeb li jint qed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih? Ftit inqas mill-Alla għamiltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu. Qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Kollox taħt riġlejh qedlu. In-naċ u l-baqar kollha sal-bejjem tax-xari, l-asafar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li jterraq fil-baħar. Mulej Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Kemm hu kbir ismek mulej fl-art kollha. F'dawk li jmexxukom, dawk li waslukom il-kelma ta' Alla, aħsbu fuq il-jiem ta' ħajjitkom, imxu fuq l-eżempju tal-fidi tagħhom. Ġesu Kristu u dak li kien fl-imoddi, issa u għal dejjem. Tħallux li tinġibdu l-barra mit-triq b'tagħlim xort oħra u barrani. Fuqek Ġerusalem qed tilassisa, lejlu nar ma jifqux ixandru isem il-mulej qed il-assisa. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, fuqek Ġerusalem qed il-assisa. Mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu ta' Missierkom li jitkellem fikom. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael, għaliex ġie jżuru jifdi l-poplu tiegħu, waqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu, bħalma kien wiegħed fl-imoddi, fom il-profeti għaddisin tiegħu, biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dak kollha li jobgħoduna, bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħalef il-Abraham missierna li jatina, li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu, biex tarra fil-poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibgħatilna mill-għoli żjara tax-xemx tila. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu ta' Missierkom li jitkellem fikom.
Kristu għarraj it-tajjeb li taħajtu għannax tiegħu. Irroddulek ħajru fiċ-ċokon tagħna nitolbuh u ngħidulu, irra l-poplu tiegħek mulej. Kristu intoġbok qiegħed fil-Knisja tiegħek rajja għad-disejn bħal eżempju tat-tieba u l-imħabba tiegħek. Ibqgħu r-ħnina tiegħek magħna brajja bħalhom. Int għadek taqdi l-uffiċċju ta' raj spiritwali permezz ta' dawk li tqiegħed f'ismek fuq il-merħla tiegħek. Żommna dejjem fit-triq it-tajba taħt il-ħarsien tal-mexxejja tagħna. Bil-qaddejja tiegħek li f'idejhom tafda l-popli, turina lilek innifsek bħala t-tabib tar-ruħu tal-ġisem. Kompli fina bla qiegħda il-misteru tal-ħajja u l-qdusija. Inti provdi bnedmin qaddisa biex jiraw il-merħla tiegħek bil-għaql u bl-imħabba. Xerret id-doni tiegħek fuq ir-rajja spiritwali tagħna f'dawn il-gżejjer biex jarfu iqazzuna. Missirna li inti f'ismewed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru il-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U Alla ta' dejjem tista' kollox intrid li l-poplu tiegħek ikollu l-Sant'Antnin ta' Padova predikatur għaref u għajnuna kbira quddiemek fi ħtiġijiet tiegħu. Għamlu jieqaf dejjem magħna u bedna minn kull hemm biex nimxu sewwa skont it-tagħlim nisrani. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, u iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l qegħdin offri l-Quddisa għar-Ruħ Ewkaristiku Kassar. U llum il-Knisja qed tiċċelebra t-tifkira ta' Sant'Antnin ta' Padova, saċerdot u dottur tal-Knisja. Walek biex nitħew tajab għal dan misteru li jissa qegħdin niċċelebraw,
jew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox intried li l-poplu tiegħek ikollu f'Sant'Antnin ta' Padova predikatur għaref u għajnuna kbira quddiemek fil-ħtiġijiet tiegħu. Għamel ju jieqaf dejjem magħna u bedna minn kulem, ħalli nimxu sewwa skont it-tagħlim nisrani. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Elija niżel mill-muntanja tal-Mulej, il-Ħoreb, u sab il-Eliżew bin Safat, waqt li kien qiegħed jaħrad b'xi 12 il-żewġ gniedes qudiemu, u kien qiegħed imexxi 12 il-wieħed. Resaq lejh Elija u xeħed fuqu il-mantel tiegħu. Dan ħalla l-gniedes u mar jiġri wara Elija jgħidlu: ħallini mmur insellem il-missieri u l-ommi mbagħad niġi warajk. Qallu Elija: mur u erġa' hija għax taf x'għamiltlek jien. Eliżew żbiet minnu, qabad żewġ gniedes qattilhom u offrihom sagrifiċċju. U blodda tal-ħrid sajjar il-laħam, qasmu lin-nies u kielu. U hu mar wara Elija u beda iservih. Il-kelma tal-Mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Ħarisni u Alla għax fik jien nistkenn. Jien għedt lill-Mulej insidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulej inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti żżomm f'idejk xortija. Imbierek il-Mulej li tani l-fema, imqar bil-lejl qalbi tgħallimni. Inżomm il-Mulej dejjem qudiemi, għax bih fl-eminti qatt ma nitħarrek. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi, u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Alleluja, alleluja. O Alla, iġbidli qalbi lejn il-preċetti tiegħek. Għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: smajtu wkoll x'intqal lin-nies ta' dari, toqsux mill-weda li ħlift, imma rot lill-Mulej il-wediet li ħliftlu. Imma jien ngħidilkom biex ma taħilfu xejn, u la bis-sema għax hu t-tron ta' Alla, u la bl-art għax fuqha jserraħ riġlejh, u lanqas b'Ġerusalemm għaliex hija l-belt tas-Sultan il-Kbir. U lanqas brasek m'għandek taħlef, għaliex intanqas biex xara waħda m'għandek ħila tagħmilha bajda jew sewda. Mela ħajkun id-diskors tagħkom iva iva le le, kull ma hu iżjed minn hekk ikun ġej mill-ħażin. Il-kelma tal-Mulej, it-tifħir lilek Kristu. Hekk f'dan il-Vanġelu li għadna kemm qrajna, għandna lil Ġesu ikompli f'din is-sensiela ta' diskors smajtu x'intqal lin-nies ta' dari imma jien ngħidilkom. Hawnhekk Ġesu fil-waqt li qed jirrikonoxxi dak kollu li ġie qablu, it-Testament il-Qadim qed iwasslu għal milja tiegħu. U jekk naraw l-istorja tal-umanità, fi Kristu insibu nistgħu ngħidu dan it-tagħlim l-aktar profond, l-aktar għoli dwar l-umanità tagħna. Min jgħidlek imma t-Testament il-Qadim donnu Alla u ftit differenti mit-Testament ta' Ġesu.
minn dak li għallimna Ġesu. X'inhi d-differenza? Fit-Testament il-Qadim għandek Alla li qed jikkomunika mal-bniedem, li l-bniedem qed iħoss ċerta ispirazzjonijiet f'qalbu. U dawn l-ispirazzjonijiet il-bniedem billi qed jgħix fi żmien fl-ispazju, billi kull bniedem għandu l-esperjenza partikolari tiegħu, jibda jinterpreta l-intuizzjonijiet li jħoss skont l-esperjenza tiegħu. Pereżempju, ta' dan, u li fi żmien Ġesu kien hemm uħud, anzi kienu ħafna dawn l-uħud li kienu jemnu li ġej il-Messija, għax hekk dejjem ħabbru l-profeti. Dan il-profeti ħassew li dan il-Messija kellu jġib ċerta libertà, u billi fi żmien ta' qabel Ġesu il-poplu ludi kien maħkum minn popli oħra, fi żmien Ġesu kien il-poplu Ruman, bdew jinterpretaw li dan il-ħelsien ser ikun mir-Rumani. Però dik kienet interpretazzjoni tagħhom skont l-esperjenza tagħhom. Però is-sejħa dak li kienu jħossu l-profeti li għandha tiġi l-libertà kienet minna. Però mbagħad il-libertà ġiet skont kif kienet ippjanata minn Alla u skont kif innutaw ukoll ċerta profeti. Il-ħelsien midnub u li ħeles l-umanità permezz tal-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu. U dan il-proċess ta' għarfien tal-fidi tagħna, dan il-proċess ta' għarfien tar-rieda tal-Alla ta' dak li Alla jaħseb fuqna, nexu aħna wkoll fil-ħajja personali tagħna. Ir-rieda tal-Alla aħna niskopruha bil-mod, niskopruha pass wara ieħor, niskopruha skont iċ-ċirkustanzi ġodda li nkunu ngħixu fihom. Li marida mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn kif dejjem ngħidu. Għalhekk jew illum nerġgħu nduru lejn il-mulej. Hekk intom li qegħdin issegwu di l-quddiesa jew nitolbu l-mulej x'irid minna llum għall-ġurnata tal-lum. X'beħsibni nagħmel issa wara dil-quddiesa? X'beħsib nagħmel fl-offsinar il-lejla dan il-weekend? U wara li nsaqsi x'beħsibni nagħmel ngħidlu mulejn xi tridni nagħmel. Da l-weekend sar ikun differenti. Għall-ewwel darba skont in-normi li tawna l-awtoritajiet tas-saħħa, però l-knejjes serin jerġgħu jiftħu. Għalhekk il-programm tagħna ser jinbidel tal-inqas tal-ġurnata tal-ħadd dak li kienu jisemgħu quddiesa l-ħadd. Oħrajn forsi jerġgħu jisemgħu kuljum. Ejjew nitolbu l-mulej jkompli jmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Kulħadd skont iċ-ċirkustanza tiegħu. Forsi wħud anke din l-istess tal-quddies jgħidu ħammur il-Knisja llum, forsi għal oħrajn u riskju kbir minħabba s-saħħa. U dawk jistgħu jsegwu bil-mezzi kif qegħdin nagħmlu bħalissa. Lekk jew nitolbu l-mulej jagħtina l-erf tiegħu biex aħna bħalu inkomplu narfu ir-realtà u inkomplu dejjem nagħmlu pass il qudiem qrib lejn ir-rieda ta' Alla. Fiskiet nitolbu fuq dan. U jew is-saħut il-eżies irresqu t-talb tagħna l-missierna tas-sema. Jew nitolbu għall-Papa, għall-isqfijiet, għas-saċerdoti. Jew nitolbu b'mod speċjali għad-Djoċesi ta' Għawdex f'dan iż-żmien tal-għażla tal-isqof biex l-isqof il-ġdid ikun dejjem skont il-qalb ta' Alla. Nitolbuk Missier Ħanin ukoll għal dawk kollha li qegħdin ibatu, għal dawk kollha li għaddejjin minn xi diffikultà, għal mexxejja tal-pajjiżi u għal dawk kollha li huma fil-bżonn. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbuti bil-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' minn ejdejk sagrifiċċju għat tifħir il-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja imqazza kollha tiegħu. Il-qamulejda l-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek u li tallajna fuq l-artal imqaddes fit-tifkira ta' Sant'Antnin ta' Padova. Ħolna minn korrabta tad-dinja biex ma jkollniex ġid iżjed ieħor ħliefek. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem kullimkien nirroddulek ħajr. Lilek ifaħru l-ġemma tal-qaddisin tas-sema u l-ġieħ li intatihom għall-merti tagħhom u ġieħ moti lill-istess doni tiegħek. Inta għallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna mdawrin minn sħaba kbira ta' xhieda b'qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-seb minsuġa minn ward li qatt ma jitbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli matroni mal-ġemma kotrana tal-qaddisin intennu l-innu tat-tifħir tiegħek u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej intilajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi batiħa l-ħobs radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħl aw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jiena nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Ewkaristiku Kassar. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxjem l-istess Spiritu li mexxa l-Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li tritint kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħek tkun imfejqa. Ma issa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik. Nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej, bil-qawwa ta' dan is-sagrament, mexxina bleda fit-triq ta' mħabbtek, fuq l-eżempju ta' Sant'Antnin ta' Padova, u kompli l-opra tajba li bdejt fina, sa ma temma għal-jum ta' Kristu Ġesu ibnek, li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej, irroddu ħajr lill-Alla.